Bakita, l-iskjafa Qaddisa. Fi frar 1877 żewġ tibniet Afrikani kienu medijin jilabu u jċaċraw waqt li jfittxu xi ħxejjex tajbin għall-ikel. F'daqqa waħda jaraw qudiemhom żewġ xirġiel barranin resqin lejhom. Wieħed minnhom ordna li tifla ta' 9 snin biex tmur fil-foresta ġiblu borża li kien nesa warajh. Għalkemm fittxet sew, il-borża ma sabitix. Iżda kif daret, lemħet iż-żewġ irġiel li jiġru warajha. F'daqqa waħda, wieħed mill-irġiel Arab ħadd fil idea u waqt li jurija sikkina eddida biex ma tiftaħx ħalqa. It-tifla maħkuma bil-biża' imxiet warahom. Wara ftit waqfu u wieħed mill-irġiel staqsija x'isima. Wieħed mill-Arab bla ma ta' ċans twieġeb għalilha b'mod sarkastiku, Bakita, hekk insejħulek. Din it-tifla kellha tibqa' magħrufa b'dak l-isem li jfisser ix-xurtjata għal ħajjita kollha. Bakita twildet għal-ħabta tal-1869 fis-Sudan, kienet imdawra bl-imħabba tal-familja magħmula minn 3 ħwasubin u 3 bniet. U kif kitbet istess fl-awtobiografija tagħha, kont ngħix ħajja ferħana bla nkwitta xejn, bla ma kont naf x'inhi l-batija. Iżda ta' 9 snin Bakita bdiet idduq id-batija meta inħatfet minn traffikanti Arab tal-Ilsiera li diġà kienu ħatfu lill-oħta il-kbira sentej qabel. Il-vjaġġ li Bakita bdiet wara ħtif tagħha kien jibes mhux ftit. It-traffikanti sawtuha, xerdula demma u bijawha 5 darbit fis-swieq tas-Sudan. Fl-aħħar fl-1882 xtra merkant Taljan għall-Konslu Taljan Kallisto Lenjani li quddiem l-invażjoni ta' segwaċi ta' Mahdi reġa' lejn l-Italja. Hawnhekk wara sidien daqshekk ħorox li tagħhom sa dak il-waqt kienet proprjetà, Bakita kellha sit differenti għal kollox. Bid-dialett Venezjan li issa kienet talmitu kienet issejjaħ Paron lill-Alla l-ħaj. Issa iżda kienet tisma' l-min jgħidilha li jeżisti patron li hu il-fuq mis-sidin kollha, is-Sinjur tas-Sinjuri kollha u li dan is-Sinjur u tajjeb it-tubija nifisha. Saret taf li das-Sinjur kien jaf lilha wkoll, ħalaq lilha wkoll, anzi li kienu ħobba. Issa kellha tama, mhux aktar dik it-tama biss li ssib sidin anqas ħorox, imma tama l-kbira. Jien maħbuba l dejjem u jiġri x'jiġri din li mħabba qiegħda tistennini u għalhekk ħajtija tajba. Permezz tal-għarfien ta' din it-tama hija kienet mifdija ma ħassitiex aktar il-sira iżda bint ħilsa ta' Alla. Fid-9 ta' Jannar 1890 hija tgħamdet, għamlet il-Griżma tal-Isqof u rċevit l-ewwel tqarbina minn idejn il-Patriarka ta' Venezja. Fit-8 ta' Diċembru 1896 Verona għamlet il-professjoni tal-voti fi ħdan il-Kongregazzjoni tas-Sorijiet Kanonissjani u minn dak iż-żmien flimkien mal-ħidmiet tagħha fis-sakristija u l-portinerija tal-kunvent fittxet l-aktar permessa bosta vjaġġi fl-Italja li tgħin il-missjoni. Il-ħelsien li ħadet bil-laqa ma' Alla ta' Ġesu Kristu ħasset li kellha tferxu, kellu jingħata wkoll lill-oħrajn lill-akbarat possibbli ta' persuni. It-tama li twildet għaliha u fdieta ma settetx iżomma liha. Din it-tama kellha tilħaq lil ħafna lil kulħadd. Fl-aħħar sigħat ta' ħajjitha moħħha reġa' mara żmien terribbli tal-jasar u bdiet tajjat il-ktajjen istikkati wisq ħolluhom naqra. Nitlobkom. Bakita mietet fit-8 ta' frar 1947. Eluf ta' nies marru jaraw u jsermu għall-aħħar darba lis-soru sewda li l-ġisem tagħha dam espost 3 ijiem. 12 sena biss wara mewta fl-1959, Papa Ġwanni 23 beda l-proċess biex Bakita tiġi ddikjarata qaddisa. Lill-Papa San Ġwanni Pawlu II iddikjara beata fi 17 ta' Mejju 1992. Dak iż-żmien is-Sudan, pajjiż b'maġġoranza Musulmana, iċċensura din l-aħbar, iżda 9 xhur wara il-Papa żar dan il-pajjiż. Fl-10 ta' frar 1993, Ġwanni Pawlu ta' ġiel il-Bakita fuq l-art tagħha. Ifraħ Afrika sħiħa, Bakita ġiet lura għandek, bint is-Sudan mibjuha fil-jasar isa biċċa merkanzija iżda xorta ħilsa bil-ħelsin tal-qaddisin. U kellu jkun tal-istess Papa jiddikjara qaddisa fl-ewwel ta' Ottubru tas-sena 2000, is-sena tal-Ġublew il-kbir,
fosfi u kant Afrikan. Santa Giuseppina Bakita hija meqjuma bħala qaddisa Afrikana moderna u hija stqarrija kontra l-istorja brutali ta' traffikar tal-iskjavi imħaddan ukoll għal ħafna snin mill-insara. Saret ukoll qaddisa patruna tas-Sudan. Il-ġraja tagħha ta' ħelsien mill-iskjavitu hija ispirazzjoni għal daw kollha li jfittxu ħelsien mill-iskjavitu fiżiku, psikoloġiku u spiritwali.